My friends, thank you so much. I can inform you that the Government of Australia has changed for just the 7th time. L-Oppożizzjoni Awstraljana rebħet l-elezzjonijiet ġenerali u bekk il-Koalizzjoni Liberali Nazzjonali se tieħu tmexxija tal-pajjiż għall-ewwel darba f'6 snin. Kienu aktar minn 14.7 miljun persuna li votaw. Mill-ewwel derċar li l-elettorat Awstraljan rid bidla fit-tmexxija. L-eks-Prim Ministru Kevin Rudd ikkonċeda t-telfa hekk kif il-Prim Ministru ġdid tal-Awstralja se jkun Tony Abbott. Kevin Rudd ħabbar ukoll li mhux se jkun qed jerġa' jikkontesta l-elezzjoni għat-tmexxija tal-Partit Laburista Awstraljan. One News tkellem ma' Lawrence Dimek, ċittadin Malti li jgħix fl-Awstralja dwar l-iżviluppi li seħħew fl-aħħar sigħat malli tħabbar ir-riżultat elettorali. Kevin Rudd, il-Prim Ministru Awstraljan u il-kap tal-Partit Laburista għadu kemm ammetta li il-Partit Laburista tilef l-elezzjoni 2013 u għalu kol li mhux se jikkontesta il-leadership tal-partit mill-ġdid. Lawrence Dimek spjega li għalkemm il-proċess tal-att tal-voti kien għadu ma ntemx, ir-riżultat mill-ewwel wera rebħa kbira għal Koalizzjoni Liberali Nazzjonali. Jidher li l-Liberal National Coalition se jkollhom 81 seats, l-Australian Labour Party se jkollhom 55 seats, il-Green se jkollhom seat wieħed u hemm 2 oħra indipendenti. Esponenti fl-Awstralja saħqu li għalkemm is-sitwazzjoni ekonomika tal-pajjiż hija waħda tajba meta mqabbla ma' pajjiżi oħra, l-elettorat ra sitwazzjoni differenti. Kien hemm ukoll il-kwistjoni tal-immigranti irregolari u dħul tat-taxxa fuq l-emissjonijiet. Dawn naqsu l-popolarità ta' Kevin Rudd. Mill-banda l-oħra l-mexxej tal-Koalizzjoni Liberali Nazzjonali Tony Abbott kiseb iktar kredibilità matul il-5 ġimgħat tal-kampanja elettorali. Lawrence Dimek qal lil One News li l-komunità Maltija f'New South Wales kellhom rebħa u telfa f'din l-elezzjoni. Dan għaliex iben mara Maltija David Bradbury li kien l-assistent teżorir fil-gvern ta' Rudd tilef is-siġġu tiegħu f'Lindsay. Fl-istess ħin l-eks teżorir Chris Bowen li huwa miżewweġ Maltija rebaħ l-elettorat ta' McMahon u qed jissemma bħala l-mexxej futur tal-Partit Laburista fl-Awstralja. Sa dan it-tant l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia is-sibt beda żjara uffiċjali fl-Awstralja. Fl-ewwel impenji tiegħu f'Sydney, l-Speaker żar xi postijiet tal-votazzjoni.